Meta l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil kien il-kap taċ-Ċentru ta' Informazzjoni Malta Unjoni Ewropea, kien daħħal miegħu 17-il persuna tal-fiduċja tiegħu barra miċ-ċivil. Din l-informazzjoni ħarġet minn mistoqsija parlamentari tad-deputat Laburista Silvio Xkembri lill-Ministru Helena Dalli. Minn dawk magħżula minn Busuttil għal diversi karigi fl-MIC, Edward Demicoli u Fabio Pirotta eventwalment spiċċaw jaħdmu anke bħala Persons of Trust fis-Segretarjat Privat tal-Ministru tal-Affarijiet Barranin. Bejn l-2003 u l-2005, Demicoli ħadem bħala persuna ta' fiduċja fl-irwol ta' koordinatur tal-komunikazzjoni fis-Segretarjat imsemmi. Huwa kien ukoll kandidat nazzjonalista għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew fl-2009. Dan fil-waqt li Pirotta ħadem bħala Person of Trust fl-istess segretarjat bejn l-2003 u l-2004. Sussegwentament huwa ħadem fl-Ambaxxata Maltija fl-Irlanda bejn l-2004 u l-2005. Mill-informazzjoni magħtija fil-Parlament ħareġ li żewġ persuni oħra komplew fl-istess irwol ta' Persons of Trust, din id-darba ma' Busuttil u David Casa meta saru membri parlamentari Ewropej. Dawn kienu Elaine Cordina u Matthew Saliba. Bejn l-1999 u l-2003, Busuttil tħallas €250,000 biex imexxi l-MIC. Il-paga li rċieva fl-1999 kienet ta' €40,800. Dan fil-waqt li l-paga tal-kap taċ-ċivil kienet €22,500. Għaldaqstant, il-paga ta' Busuttil bħala Person of Trust kienet id-doppju tal-kap taċ-ċivil ta' dak iż-żmien u 7 darbiet ogħla mill-paga minima f'dak iż-żmien.